L-erba' filgħaxija sar l-uniku dibattitu bel-President Franċiż Emmanuel Macron u l-kandidat tal-Lemin estrem Marine Le Pen għat-tieni rawn tal-elezzjoni presidenzjali fi Franza nhar il-Ħadd li ġej. Dan id-dibattitu televiżiv ta' satej u nofs kien wieħed mis-sielet ħafna bejn iż-żewġ kandidati. Waqt dan id-dibattitu, hekk kif iż-żewġ kandidati kienu jitkellmu dwar il-gwerra fl-Ukrajna, il-President Franċiż Emmanuel Macron akkuża lil Le Pen li hija dipendenti fuq il-President Russu Vladimir Putin, hekk kif il-partit tagħha ħaself mingħand bank Russu viċin il-Kremlin. Intqal kif fl-2014 il-partit ta' Le Pen ħaself ta' 9 miljun euro minn bank Russu. Parce que vous dépendez du pouvoir. You depend on the Russian power. You depend on Mr. Putin. A few months after saying that, Madame Le Pen, you took out a loan from a Russian bank in 2015. First Czech Russian bank. Macron allega kif meta Le Pen titkellem ma' Putin hija tkun qed titkellem mal-bankir tagħha. Hawnhekk Le Pen qalet kif hija kellha tagħmel hekk minħabba li l-ebda bank Franċiż ma kien se jsellifa il-flus u qalet li hija mara indipendenti. Et que je défends parce que je suis. He knows very well that I am a completely free and independent woman. F'dan id-dibattitu, Macron qal kif jekk nhar il-Ħadd Le Pen terbaħ l-elezzjoni presidenzjali, Franza toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Waqt li Le Pen qalet kif hija se tagħti l-flus lura lil dawk li taħt il-Presidenza ta' Macron spiċċaw b'inqas flus fil-but. Marine Le Pen qalet kif 70% tal-Franċiżi jemmnu l-kwalità tal-ħajja naqset matul l-aħħar 5 snin u qalet li jekk tingħata l-fiduċja tal-elettorat, il-priorità tagħha se jkun pajjiżha. Matul dan id-dibattitu, Macron qal kif Franza riċentament għaddiet minn kriżi bla preċedent, hekk kif wara l-pandemija tal-COVID-19 hemm il-gwerra fl-Ewropa. Huwa qal kif taħtu Franza se tgħaddi minn dawn l-isfidi u qal kif il-vot ta' nhar il-Ħadd li ġej huwa referendum fuq l-Ewropa u anke dwar it-triq il quddiem. Dwar il-bidla fil-klima, il-President Franċiż akkuża lil Le Pen li hija xettika dwar dan is-suġġett. Il-kandidat tal-Lemin estrem qalet kif il-globalizzazzjoni wassal għat-tibdil fil-klima. Iż-żewġ kandidati qablu li jkun hemm iżjed power stations nukleali. Marine Le Pen qalet kif jekk tkun presidenti tagħmel referendum dwar min għandu jibqa' u jitlaq minn Franza dwar l-immigrazzjoni. Hija qalet ukoll kif se tipprojbixxi l-ilbies tal-ħiġab. Hawnhekk Macron qal kif il-politika ta' Le Pen qed tħawwat mal-Iżlam ma' dawk estremisti u ntqal kif dan se jwassal għal gwerra ċivili. Skont l-opinjoni pubblika wara dan id-dibattitu, il-President Franċiż Emmanuel Macron kien l-aktar konvinċenti. Dan hekk kif kważi 60% ta' dawk li ħaddu sehem f'dan l-istħarriġ qalu li Macron ikkonvinċa l-aktar.